Id-Domus Romana, ġewra miżawda bi-storja, b'arkitettura u artifatti li jitfgħu dawl fuq l-istorja ta' żmien ir-Rumani u aktar tard il-ħakma arbija f'Malta. Din is-sena jaħbad il-140 anniversarju minn meta din id-dar instabet b'kombinazzjoni waqt li kienu qed jitħawlu xi siġar fejn illum hemm il-ġonna ta' Howard. Hemmhekk fittx mużajk il-ġmiel tiegħu f'din id-dar aristokratika. Fi żjara fid-Domus Romana wieħed jinnota l-Peristilum, il-qalb tad-dar li tkun imdawra bil-kolonni. Il-Koordinatur Kuraturjali ta' Heritage Malta Janica Buhagiar spjegat kif id-Domus Romana ma kienx dar li jgħix fiha kwalunkwe persuna. Bħala sit aristokratiku dan il-Peristilum kien aktar post fejn inti tista' tilqa' n-nies, anki pereżempju tista' tagħmel xi konnessjonijiet politiċi u tilħaqhom f'dan il-post fejn inti turi l-influwenza tiegħek u anki l-finanzi tiegħek lil dawn il-persuni. Buhagiar spjegatilna wkoll għaliex id-Domus Romana kienet skoperta importanti. Bħal pereżempju t-tempji ta' Ħaġar Qim u l-ġgantija li kienu magħrufa mal-pubbliku xi madwar 40 sena qabel id-Domus Romana, dawn kienu jservu l-aktar bħala spazji ta' rekreazzjoni jew picnics. Imma dan is-sit id-Domus Romana kien l-ewwel post fejn kellna binja speċifikament maħduma bħala mużew biex jilqa' in-nies biex jesponi għan-nies għall-istorja ta' Malta. B'hekk huwa importanti u rivoluzzjonarju f'dan l-aspett. Fost il-bosta oġġetti ta' żmien ir-Rumani li instabu u li issa qegħdin għall-wirja instabet ukoll biċċa għaġina awtentika ta' dak iż-żmien. U fosthom qed naħdmu fuq interpretazzjoni ġdida fuq dan it-torri ta' ġawar li jinstab bħal Safi. U li għandna interessanti f'dan it-torri u li għandna artifatt organiku. Jiġifieri għandna f'dan il-każ biċċa għaġina ekkorbanizzata miż-żmien ir-Rumani u nixtiequ ovvjament nifukaw aktar fuqha u nisebixxuha wkoll.